22 ta' Lulju, Santa Marija Maddalena, għexet fl-ewwel seklu. L-Evanġelisti jsibu lil Santa Maddalena bħala Marija ta' Magdala, jiġifieri kienet tagħmmar fir-raħal ta' Magdala bil-ludi Migdal fil-Galilija. Kull ma nafu dwarha nafuh mill-Vanġelu li jpiġġilna l-karattru tagħha b'mod li jolqotna ħafna, mara li tant ħabbet lil Ġesu. San Mark, kapitlu 16 vers 9 u San Luqa, kapitlu 8 vers 2 jgħidulna li Ġesu keċċa 7 xjaten minna. Il-kotra tal-istudjużi iżommu li mhix l-istess mara li kienet midimba fil-belt u nxteħtet f'riġlejn Ġesu biex tidlikomlu bil-balzmu u tixxottaħħomlu b'xara u lanqas ma kienet dik Marija oħt Lażru. Meta Ġesu kien qed imut fuq is-salib fil-ġimgħa l-kbira, kienet hemm taħt is-salib flimkien mal-Madonna u ma' xi dixxipli u għenet fid-difna tal-ġisem mejjed ta' Ġesu. F'ħadd il-għajt filgħodu kmieni reġgħet marret dejn il-qabar u nħasdet bil-kbir meta sabitu miftuħ u ma ratx li l-ġisem ta' Ġesu ġo fih. Bdiet tibki. Xi nħarset fil-qabar rat 2 anġli libsin l-abjad bil-qiegħda, wieħed in-naħa tar-ras u l-ieħor in-naħa tar-riġlejn fejn kien imqiegħed il-ġisem ta' Ġesu. Qalula Mara, x'in tibki? Qaltilhom għax ħadu lil Sidi u ma nafx fejn qeduh. Kif qalet hekk daret lura u rat lil Ġesu wieqaf, iżda ma rfitux. Ġesu qalilha Mara, għaliex qiegħda tibki? Lil min qiegħda tfittex? Hi ħasbitu il-ġardinar u qaltlu, ja Sidi, jekk ħadtu int minn hawn għejdli fejn qiegħdu biex nieħdu. Ġesu sejħilha Marjam. Hekk kif Ġesu lissen isimha għarfitu mill-ewwel, daret u qaltlu bil-ludi b'ħafna mħabba, Rabbuni, jiġifieri Mgħallem. Ġesu qalilha, la tmissnix, għax għadni ma tlajtx għand il-missier, imma mur qgħid lil ħuti li jien se nitlaq għand missieri u missierkom, Alla tiegħi u Alla tagħkom. Ġwanni kapitlu 20 versi minn 11 sa 18. Dan il-kliem Ġesu ried bħal speċi għajdina min issa l-quddiem min tis se tarani bl-għajnej tal-ġisem, min tis se tmissni bl-idej tal-ġisem u lanqas minti ser tismani bil-widnej tal-ġisem, imma se tarani, se tmissni u se tismani bil-fidi. Ma ser inkun qatt il-bot minnek, ser inkun kontinwament u għal dejjem f'qalbek. Il-Qaddisa marret tiġri tgħid lid-dixxipli u lil kulħadd rajt il-mulej. Probabbilment mietet f'Efesu. Id-devozzjoni lejn Marija Maddalena inxterdet għal ħabta tas-seklu 12. F'Malta għandna knejjes tagħha fil-Belt Valletta, fil-Maddalena u f'Ħaddingli. Dan li ġej huwa qari mill-omiliji tal-Papa San Girgor il-Kbir fuq l-Evanġeli bit-titlu Tħeġġelt bl-imħabba. Marija Maddalena marret ħdej il-qabar, iżda l-ġisem tal-mulej ma sabitux hemm. Ħasbet li ġiġa ħadtu ħadu u marret tgħid lid-dixxipli. Dawn marru wkoll, ħarsu u ħasbu li ġara kif qaltilhom il-mara. Imbagħad kif tgħidilna l-Iskrittura, id-dixxipli reġgħu marru d-dar fil-waqt li Marija baqgħet il-barra mill-qabar tibki. Araw x'ħeġġa qawwija ta' mħabba kellha f'qalba din il-mara. Saħansitri d-dixxipli telqu minn ħdej il-qabar imma hi le. Lil-mulej ma sabitux imma baqgħet tfittxu. Fittxitu fid-dmugħ b'għajnejha u fil-ħeġġa tal-imħabba kbira tagħha tkebset bix-xewqa ta' dak li ħasbitu ittieħed minn hemm. Għalhekk ġara mbagħad li hi waħedha ratu għax hi biss baqgħet tfittxu. Għax il-bniedem juri kemm hu qawwi fl-emil it-tajjeb jekk jibqa' sħiħ sal-aħħar u dak li hu l-verità għalilna min jibqa' sħiħ sal-aħħar dan isalva. Jiġifieri bdiet biex tfittxu imma ma sabitux, baqgħet tfittxu u fl-aħħar sabitu. Aktar ma damet tixtieq, aktar tħeġġet fix-xewqa tagħha u baqgħet titħeġġeġ dejjem iżjed sakemm fl-aħħar sabet dak li xtaqet
għax ix-xewqat qaddisa jibqgħu jikbru sa ma jseħħu u jekk wieħed jaqta' qalbu mid-dewmien u ma jibqax jixtieq dan ifisser li wieħed mhux tassew ikun xtaq. Din l-imħabba li tkebset fil-qalb ta' kull min seħħlu jikseb il-verità. Għalhekk qal David, ruħi qaċċana għal Alla l-ħaj, meta niġi u nara wiċċ Alla. Għalhekk ukoll il-Knisja fl-għanja tal-għanijiet tgħid qalbi mifnija bl-imħabba. Mara, għalfejn qiegħda tibki, lil min qiegħda tfittex, staqsija għax kienet imnikta biex iħeġġilha x-xewqa. Rieda issemmi lil min kienet qiegħda tfittex biex l-istess isem iqawwilha il-ħeġġa tal-imħabba. Ġesu weġibha Marija. L-ewwel sejħilha bl-isem komuni ta' mara u ma rfitux, u mbagħad sejħilha b'isimha proprju bħal kieku qalilha għaraf lil dak li għarfek, lilek nafek, mhux b'mod ġenerali kif naf lill-oħrajn iżda b'mod partikolari. Marija mela, għax sejħilha b'isimha għarfitu u minnu fih daret u qaltlu Rabbuni, jiġifieri Mgħallem, għax dak li hija fitxitu barra kien dak stess li għallimha tfittxu ġewwa fiha. Minkejja kull studju xjentifiku, il-Maddalena tibqa' il-mudell l-aktar għażiż tal-penitenti. Mill-eżempju ta' dak li għamlet biex taħreb il-ħajja tad-dnub u tfittex lil mulej, għandna nitalmu li meta r-ruħ tfittex sewwa issib dak li tfittex u tikseb dak li tixtieq. Imma Sant Wistin jgħidilna li il-penitenza hi fiera jekk intebbawha bid-dnubiet ġodda, xejn ma jiswa li titlob il-maħfra tad-dnubiet imgħoddija jekk tissokta tidneb mill-ġdid. Talba mill-Liturġija tas-Sigħat. O Alla, ibnek il-waħdini għażel lil Santa Marija Maddalena qabel kulħadd biex ixxandar il-ferħ tal-Għid. Għamel li bħala inħabbru li Kristu huwa ħaj u bit-talb tagħha għatina li narawh fil-glorja tas-saltna tiegħu. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.